L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Siedina Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Il-għajnuna tal-mulej għanna qoddimna ġimgħa oħra. Il-10 ġimgħa fis-sena liturġika ta' matul is-sena. Sena li żgur il-mulej sejjer ikompli jkun magħna kif ikun dejjem. U għalhekk fiduċjużi fl-imħabba tiegħu lejna fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew ħuti nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għar Ruħ Ewkaristiku kassar. Nitolbu. U Alla li minnek ġej kull ġid, fiċċa kontana nitolbuk biex fid-dawl tiegħek nintebħu kif għandna nġibu ruħna sew u bil-għajnuna tiegħek ngħixu hekk ta' bilħaq. Bibnek Ġesu Kristu Siedina li hu Alla u li miegħek jgħix wisalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Slatin. F'dak iż-żmien Elija minn Tisbi ta' Giljad qal lil-Aħab: daqskemm ħaj il-mulej Alla ta' Iżrael li jiena nservi qudiemu ma jkunx hemm dawn is-snin la nida u lanqas xita jekk mhux meta nitkellem jien. Il-mulej kellem lil Elija u qallu: itlaq minn hawn, iġbed lejn il-vant u mur inħeba fil-wied ta' Kerit biswiet il-Ġordan. Inti tixrob mill-wied u jiena kmandajt li ċ-ċawl jitemek hemmhekk. Elija telaq u għamel kif qallu il-mulej u qgħad ħdejn il-wied ta' Kerit biswiet il-Ġordan u ċ-ċawl kienu jġibulu ħobs u laħam mis-sebħ u ħobs u laħam fil-għaxija u kien jixrob mill-wied. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Nwieġbu flimkien permezz tas-salm l-għajnuna tiegħi minant il-mulej. Nerfa' għajnejja lejn l-għoljiet, mnejn se tiġini l-għajnuna. L-għajnuna tiegħi minant il-mulej li jagħmel is-sema u l-art. L-għajnuna tiegħi minant il-mulej. Ma jħalli qatt lill-liġrek jotor, ma jonox dak li jħarsek. Alla la jonos u lanqas jorqod dak li jħares lill-Iżrael. L-għajnuna tiegħi minant il-mulej. Il-mulej u dak li jħarsek, il-mulej u id-del tiegħek fuq lemintek, ma tolqtokx ix-xemx binar anqas il-qamar bil-lejl. L-għajnuna tiegħi minant il-mulej. Iħarsek il-mulej minn kull deni u iħarislek ħajtek. Il-mulej iħarsek fil-ħruġ u d-dħul tiegħek minn issa u għal dejjem. L-għajnuna tiegħi minant il-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Ifirħu u tennew għax ħlaskom kbir fis-smewwiet. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien kif ra il-folol Ġesu tela fuq il-muntanja għad bil-qiegħda resqu lejh id-dixxiepli tiegħu, fetaħ fommu
u qabad jgħallimhom u jgħid: ħenjejn il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna ta' smewwiet. Ħenjejn l-imnikta għax huma jkunu mfarġa. Ħenjejn ta' qalbhom ħelwa għax huma jkollhom bwirthom il-art. Ħenjejn dawk li huma bil-ġuħ u bil-għaġġ tal-ġustizzja għax huma jkunu mxebbejn. Ħenjejn dawk li jħennu għax huma jsibu ħniena. Ħenjejn dawk li huma safja f'qalbhom għax huma jaraw l-Alla. Ħenjejn dawk li jġibu l-paċi għax huma jissejħu uliet Alla. Ħenjejn dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa għax tagħhom hija s-saltna ta' smewwiet. Ħenjejn intom meta jgħajrukom u jippersegwitawkom u jaqilgħu kull sorta ta' ħażen u gideb kontra tagħkom minħabba fija. Ifirħu u tennew għax ħlaskom kbir fis-smewwiet. Hekk kienu jippersegwitawhom lill-profeti li kienu qabilkom. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Il-Vanġelu tal-beatudnijiet, il-Vanġelu ta' dawk li jixtiequ ikunu ħienija. Biex inkun ħieni, irrid ikolli dispirtu ta' faqar. Ħenjejn dawk il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna ta' smewwiet. Xi fisser tkun fqejr fl-ispirtu? Huwa is-sens kollu eżies li rajna fl-ewwel qari kif ukoll fis-Salm. Fl-ewwel qari rajna kif il-profeta Elija għall-kmand ta' Alla li jitlaq u jħalli kollox u jmur fil-wiet kerid bis-swit il-Ġordan u joqgħod hemm huwa emmen li Alla sejjer jipprovdilu kif hekk ġara dak li huwa meħtieġ anke għal ħajtu. U hawnhekk x'għandna? Elija jażel l-ewwel u qabel kollox mhux għal ħajtu, imma għażel li jobdi il-kmand ta' Alla. Għażel li jwettaq dak li Alla qed jitlob minnu. U għax iwettaq dak li jitlob minnu, Alla jurih li huwa qrib tiegħu billi jipprovdilu dak kollu li huwa meħtieġ. Il-foqra fl-ispirtu huma dan l-ispirtu tas-Salm 120. Kemm irrepetejnija llum għal 5 darbiet dejn il-frażi. L-għajnuna tiegħi minant il-mulej. Nitolbu il-mulej. Jagħmel minna tassew persuni li huma foqra fl-ispirtu. Persuni li jpoġġu fl-ewwel post fil-ħajja tagħhom mhux l-għażliet tiegħi imma nkun kapaċi jimpoġġi l-għażliet ta' Alla l-ewwel u qabel kollox. Jatina il-mulej dejn il-grazzja li aħna nħossuh qrib tagħna, li aħna nemnu li l-għajnuna tagħna tiġi mingħand il-mulej, li aħna nemnu li huwa mhu ħajħalli qatt li rriġlek totor. Il-mulej huwa dak li jħarsek, il-mulej huwa d-del tiegħek fuq lemintek. Nemmen li il-mulej iħarsek minn kull deni. Il-mulej iħarislek ħajtek fil-ħruġ u id-dħul tiegħek. Kun infaħħar Ġesu Kristu.
b'din iċ-ċertezza f'qalbna li dak kollu mi huwa meħtieġ għalina jiġi mogħti lilna mill-mulej, ejjew nresqu it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulej tieqaf mal-Knisja tiegħek biex hija permezz tal-ministri tagħha tkompli twaslilna il-kelma tiegħek. Nitolbu. Ismana, nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għad-Djaknu Marjo u għaż-żewġ żgħażagħ li sejrin seminaristi li nhar il-ġimgħa 17 ta' Ġunju, festa tal-qalb ta' Ġesu, sejrin jiġu ordnati saċerdoti u djakni. Għatihom int il-grazzja tiegħek biex ikunu għaddejja tal-Knisja skont il-qalb tiegħek. Nitolbu. Nitolbuk mulej għal dawk fostna li forsi qed jaqtgħu qalbhom, qed iħossuhom weħidhom. Dawwalhom int mhux biss bid-dawl tiegħek, imma pprovdilhom ukoll persuni li jgħinuhom, li jismawhom, li jgħinuhom, li jurihom l-imħabba biex hekk huma jintebħu li tassew inti tagħti l-għajnuna meħtieġa lil kull bniedem. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija kompli bierek u qaddes il-familji kollha tagħna. Għati l-għajnuna lill-morda u lil dawk kollha li qegħdin iduru bihom. Nitolbu. Mulej Ġesu, ilqa' dawn it-talbiet tagħna. Aħna nemmnu u nafu li l-għajnuna tagħna tiġi minn għandek. Imliena bl-Ispirtu tiegħek biex narfu nkunu rikonoxxenti għal dak kollu li inti tipprovdilna. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' midejn is-sagrifiċċju għat-tifħi glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ixħed mulej ħarsa ta' tieba fuq is-servizz li qegħdin nagħtuk u għamel li l-offerta tagħna tkun toġbok u tqawwina fl-imħabba tagħna lejk bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li inti battulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwieled minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu qaddisin kollha inxandru bil-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwietu l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ogħla ta' smewiet
imbirek min ġej fisem il-mulej u sanna fil-oli ta' smewiet. Għaddis ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati, ħa il-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-dem li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-qaddej tiegħek Ewkaristiku u l-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trittient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna u nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, inti li tgħix wissaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi.
danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubijiet tad-dinja, ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Namlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, ejja fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien ninaqat miegħek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. Nitolbu. Saħħaħna mulej bit-qarbina li għamilna biex għal-ħnina tiegħek ninħallu mill-irbej ta' ħżunietna u nimxu il-qoddim fit-triq it-tajba. Bi Kristu Siedna. Amen. Nejdu tleta vammarijiet l-Omna Marija. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Nkomplu ngħixu fil-paċi u fl-imħabba ta' Kristu.